fond ta' 50 miljun euro l-iskema ta' diversifikazzjoni u l-innovazzjoni li tifforma parti mill-Fond Ewropew tal-għajnuna għan-negozji qed toffri l-opportunità lill-intrapriżi żgħar u medji biex ikabbru l-operat tagħhom u jinċentivaw aktar investiment. So Limited, kumpanija fil-qasam tal-manifattura tal-Amara, ibbenefikat minn din l-iskema. Wieħed mill-managers ta' din il-kumpanija spjega kif dawn il-fondi kienu essenzjali biex setgħu jinvestu f'makkinarju ġdid u sostna li l-kumpanija irnexxiela tilħaq livelli ġodda ta' kwalità fil-qasam ambjentali li jħabtuha ma' dawk internazzjonali. Hekk bħala risposta għal dan id-demand tal-market, il-kumpanija komplet investi biex tkun f'level playing field ma' kumpaniji barranin li l-lum qegħdin jikkompetu fis-suq lokali. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Assoppardi żar il-kumpanija u sostna li dan il-fond huwa l-forza li jsostni kumpaniji żgħar biex jiffjorixxu fis-settur rispettiv tagħhom. Dan huwa wieħed minn dak il-fondi illi hemm maħsuba għal kumpaniji ta' daqs żgħir u medju kif ukoll għal startups, fond illi jammonta għal 50 miljun euro illi permezz tiegħu ġew mejuna bosta kumpaniji. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.